It-torri ta' Xlendi, l-eqdem torri li għadu wieqaf f'Għawdex, se jsirulu xogħlijiet ta' restawru konservazzjoni filwaqt li se jitwaqqaf ċentru tal-informazzjoni għat-turisti. Dan iċ-ċentru se jipprovdi opportunità lil viżitaturi sabiex isiru jafu aktar dwar dan il-post militari u arkitettoniku uniku u tingħata informazzjoni li tgħinhom jiskopru aktar il-post. It-torri se jiġi rrestawrat bil-għajnuna ta' 284,000 euro ġejjin minn fondi Ewropej, filwaqt li l-proġett sħiħ se jiswa ftit aktar minn 355,000 euro. It-torri ta' Xlendi imbena fi żmien il-ħakma tal-Kavallieri ta' San Ġwan taħt it-tmexxija tal-Gran Mastru Lascaris fl-1650. L-iskop oriġinali tiegħu kien li jiddefendi l-bajja ta' Xlendi mill-kontrabandisti, pirati u dawk li jkunu qegħdin jaħarbu minn kwarantina, skop li żammu sal-1870. Meta x-xogħlijiet jitlestew, il-Kunsill Lokali tal-Munxar bil-kollaborazzjoni ma' Wirtartna se jipprovdu lil viżitaturi tarif siewi kbir dwar l-istorja tal-istess torri fil-forma ta' vetrina statika fiċ-ċentru għall-interpretazzjoni u kif ukoll esibizzjonijiet u rappreżentazzjonijiet ta' ġrajiet mill-modi. It-torri se jħaddem l-enerġija mix-xemx permezz tal-panelli fotovoltaiċi f'interess tal-ħarsien tal-ambjent.